Saġunju ta' din is-sena diġa ġew reġistrati aktar minn 460.000 metru kwadru ta' art li għadit minn għant il-Knisja għal għant il-Gvern Malti. Din l-informazzjoni nkisbet minn One News waqt intervista ma' Patrick Vella, il-kap tal-Uffiċju Konġunt, li ilu aktar minn 30 sena jaħdem biex jiproċessa l-artijiet li għaddew il knisja għal għant il-Gvern. Vella spiega li tipi differenti ta' propieta li l-knisja ta' di għalant il-gvern u ta' rendi konta l-proċess rigorus li di l entita trittim ximijaw. U proċess li jinvolvi riċerka u riċerka ta' dokumenti li ħafna drabi morru l-għura miet ta' um, li kif tista t-immagina għandek komplikazzjoni kem biex ġibom, kem biex t-interpretom, kem biex ta' raġi anka biex nispiega b-mod sempliċi, li okkazjoniet fejkenna namlu translations mill-Latin, mill-Italjan, ġifiri, tadaw il-kontratti. Statistika riċenti mill-istess uffiċju turi li saġunju ta' din is sena iċxol miċi britmu maġġel, aktar mill mistenni. Fil-fat, waqt li sena li jaddit ġawi reġistrati 719 metri kwadri ta' artijiet, sanufs din is sena diġa ġawi reġistrati 462.000 metri kwadri. ħareċu kol kif li matul l-2023 ġaw approvati 1140 applikazzjoni biex artijiet jiġu reġistrati. Bejn jannaru ġunju li jaddew kienem 443 applikazzjoni li għaddew mill-istess proċess. Il-kap tal-uffiċu konġunt stqar kif dawn ir rizultati ma sarux b'kombinazzjoni. Iżda minħabba li fl-ħar sena imbidel il-model ta' kif jiġu reġistrati tal artijiet. Tenna li bekk baktar artijiet sħaħ li qed jiġu reġistrati, aktar nis se jkunu jistaw jibbenefikaw minnom. Tar minn nofsi s-sena l-ohra law. Inbidel il-proċess ta' kif s-registration mill-Joint Office. Idealment, Joint Office jirreġistra artijiet għalfej. Inti ettevita komplikazzjonijiet, ette Et iktar art u propieta l-Lenz Authority biex tiġi amministrata u emmek ovjament ette t iktar propieta l-Gvern biex jimmaneggia u jgħamil li jemżon bija. it tant vella tenna li aktar kem jad-dizmin il-komplikazzjonijiet jizdidu e kifu kunem dokumenti ta' artijiet li jmorru l-ura miet ta' snin. Fost ħrajn ġa eżempju ta' problema li l-uffiċju iħabba tuċu maħħa. Lefu kol iċjus li ġin nisibu għomma uċna li proprjetà tkun għaddit inna l-knisja, da' għum eżempju ġifri mħafnik tar imma, e, propietat tkun inna tnisja bħala parti mill-agreement ta' għvernu Um, u mar-reċerki, jow ma mar-reġistraċin l-propieta per-eżempju uh, tkun inbijat. Għifri uh, tkun imbijat per-eżempju minn parroċċa, jow minn jo, min entita, uh, u din informazzjoni per-eżempju ma tkunx addiet l-tnisja l-kurri ċentrali ma tkun addiet l-informazzjoni l, li l, l gvern U kompla li meta jinqalaw dawn it ta' intoppi d-deċiżjonijiet -la u l-azzjonijiet jittieħdu wara li tlaqa kumitat bejn il-Gvern u l-Knisja li kien li fl u ilu attiv minn dak iż-żmien.